Sitt membri parlamentari Ewropej minn partiti politiċi differenti et jinsistu li t liġi Ewropeja li t-waqqaf u t-elimina l-slap. Jġifir il-kawzi li jsiru minn kumpaniji u individwi biex jeddu li l-ġurnalisti investigativi u media indipendenti. Blan, li l-investigazzjonijiet dwar korruzzjoni u ħasil ta' flus ma jsirux jew jitneħħew mill-arkivi. Dawn il-kawzi jisiru f'ġurisdizzjonijiet barra l-Unjoni Ewropeja u jiswew ħafna flus. Il-moħu din it-talba l-Kummissjoni Ewropea kien il-kamp ta' delegazzjoni tal-Partit Nazjonalista fil-Parlament Ewropew David Kaza li naqat ma' MP Zohrajn li għet jinsistu biex titwaqqaf din il-prattika abbużiva. Jina mill-qwa, jina ġġaktib til-Kummissjoni u rrit nħabba raw nillu mill-50 tassijat illu, mill illu b'dejt proċess fl-imkien mal-gruppi politiċi kolla tal-Parlament Ewropew biex naraw li dawn il-prattiċi jiġu mwafqa. Ma jistax kuni kollok ċenari, vizavi il-medja, mux bismaltija, ma jistarkun il-medja Ewropea, il-li biex talaqħa l-ġurnalist, jow toqtlu ta' kif għamlu defni Karwana Galizja, inkella tuża prattiċi ġurisdizjonijiet barra mill-Unjoni Ewropea, biex permetz ta' multi inti teddet jodbezza bezza l-ġurnalisti. l islapp intużat per eżempju kontra l-ġurnalista Defni Karwana Galizja, u jisset intużat kontra ġurnalisti Maltin mill-Bank Pilatus u minn Henley Partners. Iżda din mhix biss problema f'Malta. Fir-Renju Unit Apple B, il-kumpanija assoċjata mal-Paradise Papers, qed tuża tattiċi simili kontra The Guardian u l-BBC.